L-Europarlamentari u deputat mexxej Laburista Elixir Saliba ġie klassifikat bħala r-raba l-aktar deputat influenti mill-Parlament Ewropew kollu skont il-pubblikazzjoni rinomata EU Influence Index 2025 miġbura mill-Aġenzija Internazzjonali Bersin. B'din il-klassifikazzjoni Saliba ntażel bħala l-aktar Europarlamentari Malti influenti u anke l-aktar wieħed mill-grupp kollu tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fejn jokkupa l-pożizzjoni ta' Viċi President. F'kumment lil One News Dr. Saliba sostna li dan ir-riżultat ikompli jimliħ bl-enerġija u d-determinazzjoni fi żjed ħidma. U dan ikompli jimlini b'kuraġġ sabiex naħdem aktar. Inkompli naħdem aktar fuq leġiżlazzjonijiet fil-kumitati parlamentari fl-irwol tiegħi bħala Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti sabiex naraw li nkomplu ntejbu l-ħajja taċ-ċittadini Maltin u għawġin il-ħajja taċ-ċittadini Ewropej permezz tal-ħidma tagħna. U allura dan huwa riżultat pożittiv illi jagħtini aktar ħeġġa biex inkompli naħdem iktar. Il-klassifikazzjoni ta' Bersin hi bbażata fuq numru ta' kriterji tanalizza fid-dettall ix-xogħol imwettaq mill-membri parlamentari Ewropej kollha u fil-mod kif jinfluwenzaw l-aġenda politika u t-teħid tad-deċiżjonijiet fl-Istati membri fost oħrajn.